It-temperatura medja xahar ta' Novembru laħqet 19.9 gradi Celsius, ekwivalenti għal 5.4 gradi Celsius ola min-norma klimatika. Din l-informazzjoni kienet ippubblikata mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fiħdan l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li taħarsa lejn it-temp fil-Gżejjer Maltin matul Novembru. Intqal li l-ewwel ġurnata ta' Novembru irreġistrat rekord ġdid tal-ogħla temperatura milħuqa f'Novembru ta' 29.1 gradi Celsius. Minnaħa l-oħra fis-26 tax-xahar ġiet irreġistrata l-aktar temperatura baxxa ta' 11.7 gradi Celsius. L-ewwel nofs tax-xahar ra biss 0.6 mm ta' xita filwaqt li t-tieni nofs pattal dan in-noqqas kif niżlu 53 mm ta' xita. B'mod partikolari, fit-22 ta' Novembru meta l-Uffiċċju Meteoroloġiku kien ħareġ twissija safra u niżlu 26.4 mm ta' xita. Għalkemm it-tieni nofs tax-xahar kien aktar imxarrab, Novembru xorta kien aktar xogħol minn norma klimatika. L-Uffiċċju Meteoroloġiku nota wkoll li f'Novembru pajjiżna ntlaqat mill-malteppati bis-sajjetti għal 3 ijiem u ġurnata fejn saħansitra niżel is-silġ. Novembru kien ukoll aktar xemx mis-soltu b'36 siegħa aktar ta' xemx minn norma klimatika. L-aktar ġurnata briħ qawwi kienet il-25 tax-xahar.